Dan l-istazzjon jista' jikkonferma li fost dawk li fil-ġimgħat li ġejjin se jispiċċaw bla xogħol hemm numru ta' ħaddiema tal-Ermulta li kienu jaħdmu bħala part-time fuq kuntratt definit. Fitra mibgħuta mill-management tal-Ermulta, dawn il-part-timers ġew infurmati li huma se jibqgħu jaħdmu sal-aħħar tax-xahar. Lanqas biss irringrazzjawna tas-servizz li tajna għaltinna waħda mill-impjegati tal-Linja Nazzjonali tal-Ajru illi saqsiet se jiġri min-nies fil-management u fis-sezzjoni tal-komunikazzjoni li qed jieħdu pagi enormi. Fost dawk li ddaħlu mal-Ermulta fl-aħħar xhur hemm il-preżentatur tal-Midja Laburista Karl Stanjo Navarra. Il-part-timers li rċevew littra din il-ġimgħa se jintemm il-kuntratt tagħhom lejlet jum il-ħaddiem fit-30 ta' April. Rapporti oħra jindikaw li l-kumpanija trid tnaqqas b'mod konsiderevoli il-pagi kemm tal-bdoti kif ukoll tal-cabin crew li huma impjegati full-time. Fl-ewwel ġimgħa tal-kriżi tal-COVID-19 f'pajjiżna kienu diġà tkeċċew 300 ħaddiem minn oqsma varji. L-ewwel każ Malta tidil-imxija feċ fis-7 ta' Marzu u fl-20 ta' Marzu kienu ġew sospiżi t-titjiriet kollha tal-passiġġiera minħabba il-COVID-19. Fost l-aktar setturi li ntlaqtu mill-kriżi tal-COVID-19 kien hemm numru ta' impjegati li jaħdmu fil-qasam turistiku mill-lukandi sa' ristoranti kemm full-time u kif ukoll dawk part-time li diġà spiċċaw bla xogħol fejn kumpaniji oħra poġġew il-ħaddiema tagħhom fuq 4-day week. Fl-aħħar ġimgħat il-Gvern kien qal li se jagħmel minn kollox biex il-Maltin u l-Awċin ma jitilfux l-impjieg tagħhom. Weda li kien għamel ukoll il-Ministru li ħa taħt idejh ir-responsabbiltà tal-Ermulta Silvio Skembri.